Ġuża kellha l-ewwel esperjenza tagħha mal-organizzazzjoni volontarja Hospice Malta aktar minn 7 snin ilu, meta bina Robert kien marat serjament. Hija tiftakar li f'dak iż-żmien besta ħajjithom tal-hospice dejjem kienu hemm għalihom. Meta niftakar kemm kienu jħobbuh u jiġu jarawh, għalik inti tkun xi ħaġa l-ulied l-iktar ħaġa żgħira li jkollok f'ħajtek. Sfortunatament illum il-ġurnata Ġuża stess qiegħda fil-bżonn tal-għajnuna tal-Hospice Malta, hekk kif anke hi mardet b'mod serju. Iżda f'din l-isfida hi wkoll sabet l-appoġġ mhux biss ta' familta imma wkoll tal-hospice. Ngħidilhom grazzi minn qalbi ta' kull ma jagħmlu miegħi. Inħobbu ħafna ħafna. U nixtieq li jarawni naqġeja l quddiem imma ma jiddependix minni. Ġuża għandha appell wieħed li bħalma jkunu ġenerużi tal-hospice mal-pazjenti tagħhom, il-pubbliku jkun ġeneruż mal-hospice nhar il-ħadd li ġej waqt il-maratona għal ġbir ta' fondi. Qalbi nappellalhom lin-nies ikunu ġenerużi għax vera il-hospice hija familja kbira għaw kif taqbad tajt meta jinqalalek il-mart, jiena minn dejjem kont ngħid meta ġarrab iktar tħoss li trid tajn. Għas għandirsin biex ngħidilhom grazzi ħafna ħafna ħafna.